Fil-Partit Nazzjonalista hemm inħassu urtat bil-kummenti ta' Mart Adrian Delija Nikivella De Fremo kontra il-bullying. Permezz ta' kitba twila De Fremo qalet li kienet tawġieħ il-qalb tara li l-bina jitħalla barra minn festin tal-ikbar ħabib tiegħu. Nikivella De Fremo tefed dawl fuq minn hemm wara dawn l-atti krudili u f'indikazzjoni ċara wieġbet wieħed mill-kummenti fejn ikkonfermat li dawn huma l-istess nies li jpoġġu l-fjuri u jixxielu x-xemat fil-Belt Valletta. Il-Gazzetta Kulħadd innutat kif dawn il-kummenti ma niżlu xejn sew minn dawk l-aktar qrib Simon Busuttil li permezz ta' Facebook ħarġu attakkaw lil De Fremo billi referew għal Mary Fenekadami u Beppe Fenekadami u Mart l-ex kap Edi Fenekadami. Quddiem din il-weġġa ta' li tfal tagħha ġralhom bħal tal-Prim Ministru u bdew jiġu buljati, Jason Azzopardi u Paul Borch Olivier ma qadux lura milli fetħu l-kanuni fuqha. B'mod sottili huma waslu messaġġ li Mart il-kap tal-Oppożizzjoni mhijiex stmata, daqskemm kienet stmata Mart Fenekadami, mara li fil-passat ukoll għaddiet minn mumenti diffiċli. Fil-kitbiet tagħhom Paolo Borch Olivier u Jason Azzopardi qalu li Mary Fenekadami kienet ta' eżempju għaliex wara li kienet attakkata għad-dar tagħhom f'Virkirkara, episodju li Beppe Fenekadami għadu jipprova jieħu vantaġġ minnu sal-lum ma pruvatx tieħu xi vantaġġ u minflok batet li tfal l-iskola bl-uniformi nadifa u moddija. Bl-aġir tagħhom dawn il-persuni qed jippruvaw naqsu mill-weġġa ta' diskriminazzjoni politika u kważi bħas-sieħba tal-ex kap Simon Busuttil jiġġustifikawha.